ġew approvati u se jidħlu fis-seħħ regoli ġodda għal min irid jikkwalifika għal Y-plates u l-Y-tags biex ikun jista' joffri servizz ta' cabs. Dawn ir-regoli jingħaqdu ma' oħrajn li tħabbru ftit tal-ġimgħat ilu biex jirregolaw aħjar lis-settur. B'effett immedjat xufiera minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea jridu japplikaw biex jiksbu jew iġeddu l-permess ta' xufier u tag biex jisuqu cab bil-Y-plate u jkollhom liċenzja ta' sewqan maħruġa minn Malta jew minn pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. F'intervista ma' dan l-istazzjon id-direttur tat-taqsima tal-liċenzjar fit-Triq tat-Transport Malta, Vince Mikallef Pule, spjega kif dawn il-persuni mhux se jibqgħu jikkwalifikaw għat-tag biex jisuqu karozzi żgħar Y-plate bil-liċenzja ta' pajjiżhom. Qabel dan kien permess tal-perjodu ta' sena sakemm tinkiseb liċenzja ta' Malta jew ta' pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Iżda issa it-tag se jikkwalifika għaliha biss min ikollu liċenzja ta' Malta jew minn pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Fejn inti għandek miżuri illi jolqtu direttament is-saħħa u s-sigurtà tal-passiġġieri, hemmhekk dik il-miżura għandha tidħol b'effett immedjat. U qed nirreferi għal miżura li minn barra r-rekwiżiti l-oħra li xufier għandu jkollu biex ikun jista' jopera f'dan il-qasam, fosthom li jkollu kondotta tajba li jrid jagħmel kors adattat biex ikun jista' jkollu tag, però jrid ikollu wkoll liċenzja maħruġa jew minn Malta jew inkella minn kwalinkwa pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea. Apparti din il-bidla b'effett mis-17 ta' Lulju se jinbidel il-kors u jsir kurrikulu ġdid għall-ittestjar bħala parti mill-proċess biex xufier jikseb il-permess u t-tag biex jaħdem. Se jintensifikaw ukoll l-ispezzjonijiet mill-uffiċjali tal-infurzar biex jiġi żgurat li l-karozzi Y-plates jinżammu f'kundizzjoni ta' manutenzjoni tajba u diċenti. Mit-23 ta' Lulju l-operaturi jridu jipprovdu rapport maħruġ minn perid bis-site plan tal-garax li fih jridu jipparkjaw il-vetturi tagħhom meta ma jkunux qed jintużaw. Dan irid isir kull sena mit-tiġdid tal-liċenzja. Mit-23 ta' Lulju wkoll ix-xufiera se jkollhom ċans jipparkjaw f'kaxxi bojot għal massimu ta' sija mingħajr ma jkunu mal-vettura. Il-vettura suppost irritorna lura lejn il-garax tagħha wara li jsir dak il-booking. U mbagħad terġa' toħroġ mill-garax meta jingħata booking ieħor. Naturalment nafu li bir-realtajiet tal-lum dina mhijiex miżura li hija sostenibbli għal dan is-settur bil-mod kif isiru l-bookings fuq il-platforms ma tistax tippretendi illi x-xufier ħajqgħod jirritorna lura għal kull booking illi jkollu u allura qed nagħtu l-possibilità lil xufiera f'dan is-settur biex huma jkunu jistgħu jipparkjaw il-vetturi tagħhom b'mod legali fit-triq waqt li jkunu qegħdin jistennew booking. L-awtoritajiet mhux biss qed idaħħlu dawn ir-regoli iżda qed iżidu wkoll l-isforzi tagħhom fejn jidħol l-infurzar. Dan kollu qed isir bħala parti minn riforma sħiħa fis-settur li bdiet sentejn ilu u li rat il-flotta f'dan is-settur tirdoppja fl-aħħar 24 xahar. Inkomplu dan is-settur inħalluh ikun sostenibbli ma fl-istess ħin niżguraw is-sigurtà kemm tal-passiġġieri kif ukoll il-maniġġjar ta' traffiku fit-toroq tagħna. Dawn il-bidliet se jirregolaw cabs li jġorru sa 8 passiġġieri. Intant, se jsiru wkoll diskussjonijiet u konsultazzjonijiet mal-partijiet ikkonċernati biex mill-2025 kull karozza reġistrata ġdida bħala Y-plate tkun elettrika.